Rumen ta' 44 sena nqatel b'daqqiet ta' sikkina f'San Ġiljan. L-omiċidju seħħit tnejn għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar fit-Triq Ross, meta qam argument bejn numru ta' rġiel u wieħed minnhom safa ferut barma li taqtaw bil-ponta. L-aggressuri ħarbu minn fuq il-post sakemm waslu l-pulizija. Tim mediku tal-ewwel għajnuna lir-raġel u tieħed l-isptar b'ambulanza, iżda sfortunatament ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Min informazzjoni li kiseb One News minn fuq il-post jidher li l-argument beda ħdejn ħanut tat-te bi Sweet Van. Imbagħad ir-raġel irnexxielu jaqsam it-triq u waqa' ħdejn ħanut tal-pastizzi li hemm faċċata. Fuq il-post kienu evidenti marki ta' demm b'mod speċjali ma' vanna abjad ma' banketta u fuq il-bankina ħdejn il-ħanut tal-pastizzi. Fuq ix-xena ta' reat kien hemm preżenza qawwija tal-pulizija, fosthom anke mit-taqsima ta' reati maġġuri u mid-distrett ta' San Ġiljan. L-investigaturi fuq il-post bdew jitkellmu ma' tal-ħwienet ħalli jkunu jistgħu jelevaw filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm fil-madwar biex jifhmu kif beda u eskala l-argument. Il-kellim tal-korp Brendan Pisani tad-dettalji minn fuq il-post f'dak li qed jitqies bħala tmien omiċidju ta' din is-sena. Bħalissa għaddejja investigazzjoni dak li qed jiġi meqjus bħala omiċidju f'San Ġiljan. Ġejna informati għal ħabta ta' 23 illi kien hawn argument fit-Triq Ross bejn numru ta' persuni. L-argument eskala fejn intużat ukoll jidher li arma li taqta' bil-ponta tax-xaktar xija sikkina. Bdiet ftit il fuq minn din it-triq, komplet f'nofs it-triq u mbagħad kif tistgħu taraw fuq naħa ta' wara fejn il-vittma spiċċa ferut hemmhekk fejn għata l-ewwel assistenza medika minnu fih. Inħalqu t-toroq tal-akwati, numru ta' persuni bħalissa jiġu mfittxija mill-pulizija li kienu involuti f'dan l-argument. Sorsi qalu lil One News li l-vittma kien involut f'xi ċriki tal-prostituzzjoni. Intant dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat tal-Assa Charmaine Gallia li ħatret diversi esperti biex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.